mill-filra ta' qoddim lesti, kif inti? Mela għandna lil Lea, Kawki, kif inti Lea? Ħsib daqsxejn fuq il-mistoqsija? Mela, fejn huwa l-iktar post li jogħġbok li sifirt sissa u fejn tixtieq tmur? Fejn? L-Ingilterra. U hemm xi postek li vera tixtieq tmur? Il-Bahamas. Fejn? Il-Bahamas. Mari li daw il-lejla. Waħda la imma posti jizbiju xejn. Mela, Lea, tajjeb ngħidu li inti ġejt fit-tielet post b'diska b'lingwa barranija, u xejn bl-Ingliż, fil-kategorija ta' bejn 13 u l-15 sena. Mhux vera, proset lilek ukoll. Imma l-lejla x'se tkantalna? Diska oriġinali tiegħi il-lejla li bija ġejt it-tieni fil-Malta Junior Eurovision Song Contest. Proset, Sinjura Lea. Il-lejla mhux ħanorqod, nibqa' mqajma tul il-lejl. Niskopri s-seħel hemm fih, infittex biss dak li hu sabiħ. Il-lejla itlam se nifhem dak il-ġmiel fin-nuqqas ta' dawn. Fantasija ssir reali f'dan ħin, maġija għal bosta snin. Il-lejla ħanila noli mal-qamar, nixtieq insilna fejn kien mar. Il-lejla ħantella flimkien mal-kwiekeb, forsi jisma'hom nissieħeb. Il-lejla ġej nikteb ftit ċansa li jansib. Qiegħda waħdi f'dinja li donna raqdet mill-ġinn tagħha waqfet. Il-lejla ninsab fil-kwiet, niċċasa dritt fis-sema. Nolom ta' kollu li jiena irrid, inħoss li bdejt ngħix ħajti minn ġdid. Il-lejla ħankanta l-arja tal-grillu, forsi xi noti nibdillu. Il-lejla ħanisfen ma' bribet tal-lejl, nipprova nsir min jaf xejn. Nisriħ rajsi bit-tama biskit, bot minn kull inkwiet. Jiena ħanitgħallem, jiena ħanitkellem u nifhem fija nemmen. Il-lejla ħanifli it-teda l-musbih, sakemm il-lejl dan jitfih. Il-lejla ħaferraħ kura żagħżugħ, għax'aħna l-ħolġa nafuh. Proset hemmhekk lil Lea. Grazzi Lea.